Matul il-forum tal-ospitalità organizzat mill-MHRA, il-kap eżekuttiv tal-PBS Keith Ketkuti u l-kap eżekuttiv tal-MHRA Andrew Agius Muscat ħabbru kollaborazzjoni bejn iż-żewġ entitajiet. Permezz tagħha se jibdew isiru produzzjonijiet u dokumentarji li jibdew jixxandru mis-sena d-dieħla. Kif spjega s-sur Ketkuti, dawn id-dokumentarji se jenfasizzaw l-importanza tal-istorja tat-turiżmu f'Malta. Il-turizmu f'Malta wieħed mill-pilars importanti tal-ekonomija Maltija. Irridu naraw in-nies, il-viżjonarji, il-pajonieri tal-industrija tat-turizmu x'kellhom ħsieb ġo magħhom xraw f'dan il-pajjiż kif minn ngħidu fġieli minn restorant spiċċaw f'hotels u kif irnexxielhom ikabbru dan il-ħaġa li kien kif ngħid l-iktar ħaġa importanti fl-ekonomija Maltija. Is-sur Ketkuti komplejt li d-dokumentarji li se jsiru bil-Malti se jkollhom is-sottotitli bl-Ingliż biex dawn ikunu jistgħu jintużaw bħala reklamar kemm mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u wkoll min nies fis-settur turistiku. B'hekk kemm Maltin u wkoll barranin ikunu jafu iktar dwar Malta u n-nies li bnew din in-niċċa ekonomika li tħalli miljuni kbar fl-ekonomija Maltija. Il-kap eżekuttiv tal-MHRA Andrew Agius Muscat qal li t-turiżmu influwenza xi ftit jew il-karattru Malti għalli hu għalhekk li ġiet l-idea flimkien mal-PBS li jixxandru dokumentarji dwar kif żviluppa settur daqstant importanti għal Malta. Ħanpoġġu bħala protagonisti ta' dan is-sensiela ta' dokumentarji l-investituri, policy makers, politiċi, kif ukoll anke l-ħaddiema li jiffurmaw il-qalba ta' dan is-settur. B'hekk aħna jkollna rekord ta' kif żviluppa dan is-settur imma wkoll iservi bħala mezz ta' informazzjoni għan-nies biex jifhmu japprezzaw aktar li dak li għandna llum kien hemm storja sabiħa ħafna biex wasalna fejn wasalna. Il-pjanu li dawn id-dokumentarji dwar l-istorja tat-turiżmu jibdew jixxandru minn Jannar li ġej.